Jaddi bil-kwiet bideħ fil-but isu xejn mu xejn. Jaqaf ma ġemp karozza u minnar ma jaħsibu darbtejn jaddi daqqa fuq it-tajjer ta' qoddim. Ikompli miexi imma jerġa' jiqaf. Donnu jistenna li jgħaddu l-karozzi u jerġa' jitbaxxa biex jaddi daqqa l-tajjer ta' wara wkoll. Xoġġett qed juża biex jagħmel din il-ħsara. Għaliex baqgħet dejjem minn fejn l-ewwel karozza u mara t-tieni waħda. U iktar importanti minn hekk, għaliex qed jagħmel dan kollu. Tipparkja l-karozza f'din it-triq jew fil-viċin u ma tkunx moħħok mistrieħ li se ssibha kif ħallejtha. Storja ta' tħassib fejn residenti fi Swieqi fost l-oħrajn sabu l-karozzi tagħhom bit-tajers mifquqa u biż-żebgħa migrufa. Għal żmien twil ir-residenti ta' Swieqi lmentaw għal ħafna storbju ħmiġ, imma qisu qed tiġri ta' spiss li sir ħsara fuq il-karozzi. Kif iħossuhom ir-residenti dwar dan li qed jiġri? Ħassef għadu kif qal li r-raġel ta' tifla li faqgħu tajer. Dal-lejl. Bil-fors kun hemm ħaseb hawnhekk, għax jiena mhux ta' darba, dak qed issir spiss ħafna. Kulħadd imdejjaq bdilbiċċa xogħol. Oħrajn irrakkontawlna kif sabu l-karozza tagħhom migrufa, bil-mirja tal-ġemp imkisrin u l-wipers maqluha. Fuq Facebook Michael Martin li tella dan il-filmat qal ir-raġel ta' fuq il-video kien ġej min-naħa ta' Pagevil fis-sitta u nofs u tmien minuti. Martin isostni li wara dan l-att li ġi rrekordjat, il-vandalu baqa' tiela u qatta' t-tajers ta' omm Martin stess li ma' karozza kienet iktar l-isfel fit-triq. U ħeġġeġ lil nies oħra biex jippreżentaw filmati oħra biex jgħinu lill-pulizija jidentifikaw din il-persuna. Fost l-inizjattivi li għaddejjin bħalissa f'din il-lokalità biex tinsab soluzzjoni għal din il-problema, hemm suġġerit li jitwaħlu qatt ta' kameras tas-sigurtà, kif ukoll xi tip ta' neighborhood watch. Barra minn hekk, wara snin ta' stennija qed issir ħidma biex tinfetaħ qasa tal-pulizija fis-Swieqi.